Il-maġġoranza tal-istabbilimenti Awċin innutaw kif is-sena l-oħra kienet ferm aħjar minn dik ta' qabel, is-sena li fiha faqqet il-pandemija. Dan joħroġ minn stħarriġ ikkummissjonat mill-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu li juri kif 68% tan-negozji Awċin raw żieda fl-andament tan-negozju tagħhom tul l-2021 meta mqabbel mas-sena ta' qabilha, filwaqt li 24% nnutaw kif ma rawx tnaqqis ta' kummerċ mis-sena 2020. L-istħarriġ juri wkoll irkupru fid-domanda ta' turisti f'Għawdex, hekk kif 61% tan-negozji nnutaw żieda fl-effett tas-suq barrani fuq in-negozju tagħhom, filwaqt li 55% tagħhom raw ukoll żieda fl-attività min-naħa tas-suq domestiku. Meta mistoqsija dwar żmien il-festi fil-Gżira ta' Tletolijiet, kwart tal-operaturi turistiċi raw żieda fil-qlieħ tul dan il-perjodu meta mqabbel mal-2020 u 40% raw l-istess tħul tas-sena ta' qabel. Ma' dan l-istazzjon il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu Joe Muscat spjega kif dan l-istħarriġ juri sinjali ta' rkupru b'saħħtu għall-Gżira Awċija u n-negozji qed iħarsu lejn din is-sena b'ottimizmu, hekk kif mistennija anki jerġgħu jmorru aħjar. Dan is-servej juri ċar illi s-sena 2021 beda l-irkupru tat-turiżmu fis-settur turistiku Awċi. Qegħdin ngħidu l-irkupru għaliex ovvjament is-sena 2020 kienet is-sena l-ewwel sena tal-pandemija. Is-sena l-oħra is-servej wera illi l-istabbilimenti tagħna marru aħjar. Huwa spjega kif l-2020 kienet sena li wriet l-importanza tas-suq domestiku għal Għawdex u dan is-suq jibqa' sinifikanti minkejja li pajjiżna qed jirkupra mill-pandemija. Muscat innota wkoll kif inizjattivi tal-Gvern bħal l-injezzjoni ekonomika tal-pakkett ta' 70 miljun euro fil-poplu Malti huma kollha kruċjali sabiex ir-rota ekonomika Awċija wkoll tibqa' ddur. Kull skema oħra li joħroġ il-Gvern biex ikun hemm iktar disposable income fid-dejn il-Maltin li jistgħu jonfqu, aħna nemmnu li anke Għawdex jista' jiggwadanja minn dan l-infiq li jistgħu jagħmlu il-Maltin meta jkunu fostna.